Il-kaptan tal-vapur MV Lifeline Klaus Peter Reich der il-qorti l-4 filgħodu biex f'seduta qasira intlaqet it-talba tiegħu taħt diversi kundizzjonijiet biex aktar tard dan ix-xahar iżur lil ommu fil-Ġermanja. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Joe Mifsud laqet it-talba tal-kaptan batta kundizzjonijiet fosthom li jrid jikkonferma bil-ġurament il-kontenut tat-talba tiegħu jirrapportant il-prosekuturu u l-qorti filwaqt li jippreżenta kopja tal-biljett tatlu u r-ritorn lejn Malta huwa kien ordnat ukoll li jiddepożita garanzija ta' 5,000 euro. Il-kawża ġiet deferida 30 ta' Lulju li ġej. Intant, fid-dawl ta' rapporti skorretti dwar il-każ, il-qorti appellat lil mezzi tal-komunikazzjoni sabiex jirrapportaw dak li tassew seħħ u tqal waqt is-seduti biex il-pubbliku ma jkunx żvijat. L-4 filgħodu komplet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront tal-Liam De Bono akkużat bl-attentat tal-qtil tal-kontistabli Simon Xkembri f'nofs Mejju li għadda. Ix-xut ewlenija fis-seduta tal-4 filgħodu kienet itfajla minorenni li rat ir-reati seħħ qudiema meta kienet qed tistenna fuq l-istejġ f'Ħalluqa. Hija rrakkontat kif il-karozza Mercedes misjuqa minn De Bono waqfet metru l-bot mill-kuntistabli Xkembri kien f'dan il-ħin li l-pulizija resaq lejn il-karozza u talab lix-xufier għal karta tal-identità fejn ix-xufier ma tajjilux. Komplit tirrakkonta kif il-kuntistabli Xkembri resaq lejn il-mutur meta x-xufier saqal ftit u Xkembri reġa' prova jwaqfu. Iżda x-xufier kompla jsuq bil-mod imbagħad żied il-veloċità kien f'dan il-ħin li l-pulizija qeleb minn fuq il-bonit waqa' mal-art brasu tispiċċa ħdejn it-tajer ta' quddiem u beda jitkaxkar taħt il-karozza. It-tifla ċemplet lill-pulizija fuq in-numru 112 fejn fil-qorti instemmet it-telefonata mimlija biki u għajjad bit-tifla tajat għadhom kif qatlu pulizija. Il-qorti tat il-poteri l-espert tal-qorti Kit Kutajar sabiex jaċċessa l-mowbajl tal-imputat. Il-Maġistrat Mifsud tenna li hemm biżżejjed provi sabiex De Bono jitqiegħed taħt attakkuża. Il-każ se jkompli fit-23 ta' Awwissu fejn mistenni jiexet il-kuntistabli Simon Xkembri. It-tlet akkużati mixlija bil-qtil ta' Defni Caruana Galizja reġgħu ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Fid-digriet tagħha l-qorti qalet li dan jista' joħloq tħassib fil-pubbliku kif il-qtil ta' Caruana Galizja kien wieħed iqarreb lejn dak tal-mafja. L-aħwa Alfred De Giorgio u George De Giorgio magħrufa bħala l-Fulu wiċ-Ċiniż u Vince Muscat il-Koħħu ilhom taħt arrest mill-4 ta' Diċembru li għadda. Il-Maġistrat Claire Stafford Zamit qalet li tlet akkużati għandhom jinżammu fil-kustodja tal-pulizija għaliex hemm biżżejjed provi biex jitpoġġew taħt attakkuża. Il-qorti nnotat ukoll li l-irġiel xelfu difrew mal-ġustizzja diversi drabi u ma eskludietx li dawn jaħarbu mill-pajjiż jekk jingħataw il-ħelsien mill-arrest. Saħqet li hija fidmir li tipproteġi lis-soċjetà mit-tħassib li jista' jinħoloq jekk l-akkużati jinħelsu mill-arrest f'każ serju bħal dan.